Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor għaqde fil-barra fil-font il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ekku eżis semmija llum, se nerġgħu niltaqgħu ma' dan li mgħallem tagħna Ġesu, mgħallem li l-uniku skop qaddis tiegħu li ġalek tigranfa miegħu u taraf tassew minnu. Għaliex? Ħalli jimlik bil-kuraġġ, ħalli ma tejjiex u ħalli ma taqtax qalbek fil-problemi kifra tal-ħajja. Bih miegħek hemm il-ġenna. Inħallu mill-lum jaħdem magħna fis-skitek waqt din il-lezzju divina li se noħduha mill-Evanġelista San Luqa. San Luqa ta' huwa l-personaġġ li jitkellem fuq il-ħniena ta' Alla. Ifissrilna fid-dettall kemm kbira din il-ħniena tiegħu. Fil-fatt huwa kiteb diversi parabboli li jirrakkonta Ġesu lil folla tremenda li kienet tkun madwaru meta kien hawn fostna. Parabboli li juri kemm Alla tagħna u verament ħanin. Min fost dawn il-parabboli llum il-mulejn nebbaħni biex nirrifletti s-silta mill-Vanġelu ta' dan l-istess Evanġelista San Luqa, kapitlu 18, versi 1 sa 8, li tirrakkonta l-aġir kattiv ta' ċertu mħallef kifer ma' waħda għarmla msejkna. Ovvjament, jidher li fil-parabola Kristu kien qed jitħaddet prinċipalment fuq it-talba li nagħmlu lil Alla biex isirilna ħaq kontra l-edewwa ta' ruħna. Namlu attenzjoni eżis semmija xillum dan il-mulej tagħna irid jallimna lezzjoni importanti ta' kif jeħtieġ li ħajjitna tkun talba kontinwa, talba li ma taqtax, talba perseveranti, talba eżis semmija persistenti, palma se nisimgħu li kienet it-talba ta' din li msejkna armla. Nifmuha ta' eżis semmija li Alla tagħna huwa personaġġ li ma jgħijiex jismana, lanqas ma jgħajja jaħfrinna u lanqas ma jiddejjaq bl-insistenza tat-talba tagħna. Nibdew il-lezzju divina tagħna billi nisimgħu b'attenzjoni s-silta mill-Vanġelu ta' San Luqa għedna, kapitlu 18, versi 1 sa 8. U din is-silta llum Ġesu propju qed jgħidha lili u lilek li qed tisma' biex juri li għandek titlob dejjem bla ma taqta'. Kif dejjem ngħidilkom tajjeb hekk li meta jkollna xi silta mill-Vanġelu naqraw xi vrus li jiġu qabel din is-silta biex tifhmu aħjar li ma raġuni dan Ġesu tagħna wasal biex itenni u jagħti talima permezz ta' din il-parabola. Isimgħu x'qal. Kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu għamil li ħaq kontra l-għadu tiegħi. U hu ma rridx, u dam ħafna hekk, iżda mbagħad bejn u bejn ruħu qal, mhux għax nibża minn Alla, jew għax se nħabber rasi minn nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni, allura ħanabli ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal, isimgħu ftit xejt l-imħallef, il-ħażin. U hawn eżis semmija ġejja il-lezzjoni importantissima, isimgħuha. Imbagħad Alla qal lill-mażulin tiegħu li jgħajtulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod jitawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bejn il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Ejjew fiskit flimkien. Ma dan Ġesu tagħna nifhmu xi jrid jallimna permezz ta' din il-parabola. Għalilhom Ġesu kien hemm f'belt wieħed imħallef. Il-figura tal-imħallef hawn tesprimi l-qawwa, mentri dik tal-armla id-djufija. Qal ukoll Ġesu kien hemm waħda armla. L-armla hija meqjusa bħala persuna mingħajr il-protezzjoni tar-raġel, fqira u l-ispiss kienet tispiċċa tittallab il-karità. Din il-povra armla minn banda għandha mħallef ħażin u mill-banda l-oħra għandha għadu qalil. Tinsab għaddejja bejn din is-sitwazzjoni kifra ma dak li mħallef kattiv u bejn Alla li qed tħossu jdum ma jagħmel il-ħaq lil-ħżiena. Imma nsibu dawn il-vrus fil-Bibja għax l-emejjel tal-ħżiena ma jeħdux minnu fih il-kundanna li jkun jistħoq ilhom. Alla paċenzjuż
u għalhekk qalb il-ħżiena titħajjar ħafna biex tagħmel id-deni għax il-ħażin imqar jidneb mid-darba idum jgħix ħafna u allura il-possibilità biex wieħed jiskoraġġixxi ruħu hija kbira. L-armla kienet mura għandu tgħidlu għamil li ħaq kontra l-għadu tiegħi. L-unika ħaġa li l-armla seta' tagħmel kienet li toqgħod ġejja u sejra għandu titolbu jagħmilha ħaq. X'imkien ieħor fil-Bibja u għalhekk inħobb nisħaq kemm importanti li nkunu mitħla tal-Bibja żissemmija. Ġesu jiżgurana billi jgħidilna itolbu jingħatalkom, fittxu ssibu, ħabtu u jiftħulkom għax min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi hija talba li trid issir minna kontra l-għadu tagħna. Vers verament sabiħek li jolqotni ferm minn San Pietru fejn jgħid l-għadu tagħkom ix-xitan qisu l-jun jgħajjat, idur u jfittex il-minsa jibla. Tibżaw xifqulu sħaħ fil-fidi. Marel din l-armla donna kienet mitħla sew tal-Bibja għax segwita. Il-parabola semmiet ukoll li mħallef ma rridx jagħmel ħaq u dam ħafna hekk iżda mbagħad qal mhux għax nibża minn Alla jew għax se nħabbel rasi min-nies imma l-inqas għax din l-armla dejqitni ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. Eżis semmija. Tiftakru Ġesu f'post ieħor fil-Bibja kellimna wkoll fuq it-talb tal-insistenza fl-istorja tal-ħabib li mar f'nofs tal-lejl jitlob il-ħobs man ħabibu. Għalilna jekk ma qamx jagħtih għax ħabib tiegħu qam jagħtih kull ma kellu bżonn minħabba l-wiċċ sfiq tiegħu. Kif qed naraw kemm li mħallef il-ħażin u kemm il-ħabib ta' dak li mar bil-lejl dew il-klijenti tagħhom mhux minn qalbhom imma biex ma jibqgħux idejquhom. Araw id-differenza. Isimgħu se jgħid il-maħbub tagħna Ġesu. Imbagħad Alla lil mażulin tiegħu li jgħajtulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Min huma tgħidaw lil mażulin tiegħu li jgħajtulu lejl u nar? Huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir. Pietru fl-ewwel ittra tiegħu jgħidilna tistaġbux għax tinsabu fil-forġa qalila tan-nar li ġiet fuqkom biex iġġarrabkom bħalli kieku ġratilkom xi ħaġa mhux tas-soltu. F'din il-ħajja diffiċli intu jien flimkien mal-komunità nisranija kollha trid titlob dejjem bla ma taqta' għax tinsab kontinwament fil-bżonn u għax it-talba tal-umli tinfet isħab u ma toqgħodx bi kwieta qabel tasal qrib il-mulej u ma taqafx qabel ma l-oli jagħti widen u raġun lil ġusti u jagħmlilhom ħaq. Frażi mill-Bibja li tferħek u tagħmillek kuraġġ enormi. Vers ieħor li jferħek minn Salm 34. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, mid-dwejja kollha tagħhom jeħlishom. L-Ażistana Ġesu fl-aħħar tal-parabola jerġa' jipperswadina u jgħidilna iva, jiena ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Il-kelma malajr ma tiftehimx fis-sens ta' żmien imma li t-talb ser jinstema' żgur. Eżis semmija, l-ewwel miraklu li jagħmel it-talb tafu x'inhu intom huwa li jsaħħaħ il-fidi tiegħi u tiegħek f'Alla. Jipperswadina li huwa preżenti fl-istorja tagħna. Iva, malajr jagħmlilhom ħaq għalilna. L-espressjoni tmur kontra l-atteġġjament tal-imħallef li ma rridx assolutament u dam ħafna hekk. Alla tagħna huwa differenti. Isimgħu x'qal darb'oħra li l-folla miġbura madwaru u tinsewx li llum qed jgħidha mhux lill-folla imma lili u lilek li qed tisma'. Mela, jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil-uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mismewwiet jagħti Spiritu Qaddiż lil dawk li jitolbuhulu.
Aħna nafu kemm dan il-Missier Qaddis matulek ja żmien kemm ħen u għamel ġubijiet. Vers mill-Ktieb ta' Eżekjel jgħidilna: Jien ħarist u rajt it-tbatija tal-poplu tiegħi fl-Eġittu u jien smajt il-karba tagħhom, araft l-uġieħ li qed ibatu u nżilt biex neħlishom. Għax id-dera eżis semmija is-seħħ meta jkun waqta. Tistenna sa mat-tem u ma tqarraqx. Jekk hija ddum ma tasal, instennija għax tiġi żgur u ma tiddawwarx ma tasal. Ejjew nagħmlu riflessjoni anki fuq l-aħħar vers fejn Ġesu tagħna jagħmel din il-mistoqsija. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem sa jsib il-fidi? Jiġifieri se jsib il-fedeltà fl-istennija? Lili u lilek se jsibna hekk fidili nistennew fuq l-art meta jiġi? Ja domanda importanti, Din il-mistoqsija li spiċċa biha Ġesu trid timbotta lili u lilek ħalli nipperseveraw sal-aħħar fit-talb. It-tweġiba min-naħa ta' Ġesu eżis semmija se tibqa' dejjem fil-mistoqsija fejn il-fidi tagħkom. U tajjeb li jienu intek waqt din ir-riflessjoni insaqsu fil-profond ta' qalbna x'inhu dak li jimbuttani biex nitlob dejjem u bla waqfien. Rajna l-armla bil-persistenza tagħha għamlet l-ġubijiet. Nipprova nqiegħed li l-nifsi żgħira imdawwar b'ħafna bżonnijiet nittallab kontinwament il-ħnina ta' Alla. Nifhmuha tajjeb li jittalb ma jikkostrinġix lill-Alla jagħtini b'mod egoistiku dak li jiena rrid. Ma jfakkarni li Alla jinsab dejjem preżenti b'imħabbtu ta' missier fil-ħajja tiegħi u tiegħek. Jien nemmnu dan. Int kemm qed temnu? Alla jinsab dejjem preżenti b'imħabbtu ta' missier li hu fil-ħajja tiegħi u tiegħek. Ekku, namlu ħilitna kollha eżis semmija. Naqtfu hekk fil-font ma dan li mallem prezzjuż tagħna li jrid jallimna, li jrid bil-ħlewa kollha jibqa' jinsisti magħna u jgħidilna biex nobduh bħala personaġġ li qiegħed hemm preżenti b'imħabbtu ta' missier fil-ħajja tiegħi u tiegħek. Ejjew eżis semmija nifqu ftit għal silta mużikali li għandha tqawwi fija u fik tama qawwija f'dan li mallem li jinsab kontinwament jiddefendi, jipproteġi u jħares il-ħajja tiegħek fuq din l-art. Kull ma rridu li nagħtu każ u nwettqu dan il-kliem prezzjuż li joħroġ minn fommu. Itolbu u jingħatalkom, fittxu issibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Nisimgħu ma' b'attenzjoni s-silta Seek and you will find.
Inkomplu din il-lezzju divina u namlu ftit riflessjonijiet oħra dwar din il-parabola eżis semmija li qiegħda tfissrilna kemmi kbira il-ħnina ta' Alla. Ekku nafu li f'din il-parabola kellna l-personaġġ li hu li mħallef il-ħażin. Ħażin għal żewġ raġunijiet, lakin jibża minn Alla u allura ma kienx jimxi bil-ġustizzja. U lanqas iħabber rasu minn nies bla sentimenti, ma jħoss għal ħadd, egoist, jaħseb fih innifsu biss, magħluq u jaqa' u jqum mill-proxmu. U hawn tajjeb nagħmlu riflessjoni fuq nfusna issa, mhux fuq dan l-egoist, u nara jien x'qed nagħmel u kif qed naġixxi fil-ħajja tiegħi mal-oħrajn. Kien bla ħniena insensibbli, xejn ma jinfidlu l-widnejh u lanqas qalbu, mħallef bla fidi, bla liġi, bla reliġjon, bla umanità u bla etika. Jien kif naġixxi? It-tieni personaġġ ekku li għandna fis-silta tal-lum, l-armla msejkna għaliex? Għax bla status, bla drittijiet, min ħajati kasa, bla divisa min għand ħadd. Billi ma kellix flus, ma kellix min jitqabbad avukat jiddifendija, msejkna li qed tissielet battalja doppja quddiem l-arroganza u l-indifferenza tal-għadu tagħha. L-unika arma li kellha. Għax mill-ewwel daqqatajn il-battalja ta' din l-armla tidher mitlufa sa mill-bidunet, imma mhux hekk ġara għaliex, għax l-unika arma tagħha hi il-persistenza, jiġifieri l-perseveranza fit-talb. Nutaw ta' l-insistenza tagħha ġejja u sejra qudiemu u jirrifjuta jalqilha l-bib f'wiċċha u jitibqa' s-sus warajh. Terġa' tmur darba, 2, 3 u forsi 20 darba quddiem wiċċu u dan jaqtala fil-qasir, imma hi la taqta' in-nifs u lanqas taqta' qalba. L-imħallef ħażin isot widnejh biex ma jismaħħiex, imma hi titlob bla ma taqta'. U x'ġara Marell li l-impossibbli sar possibbli. Eżis semmija, it-talba tal-almla elbet il-forza tal-imħallef, il-fqajra tamat kontra kull tama. U x'ġara? Rebħeti, għax l-imħallef xeba jara ma' wiċċu u teħodlu kontinwament rasu. Naturalment, naraw kemm verament importanti għalija u għalik il-lezzjoni prezzjuża li jrid itina llum dal-imgħallem tagħna Ġesu. Lezzjoni dwar il-perseveranza fit-talb. Dik l-armla hija figura tal-Knisja. Il-Knisja, aħna l-kol niffurmaw il-Knisja li jidajfa quddiem il-qawwiet tad-dinja, imma hi toħroġ rebbieħa għax titlob bla ma taqta'. Nibqgħu nitolbu eżis semmija, anki jekk jidrilna li qed nitolbu għal xejn. Anki jekk naħsbu li Alla mhux jismana, qisu trux jew assenti. Tinsewx, it-talba tal-ġust tinfet isħab. Għandna ħafna versi jekku mis-salmi li juruna li dan Alla fil-ħnina tiegħu jisma' it-talb tal-imsejken, tal-imġarrab. Salm 33 jgħidilna hekk ara. Il-fqajjar sejjaħ, il-mulej u semaw. X'għamillu? Midwejja kollha tiegħu ħelsu. Għajnejn dan il-mulejjiva iħarsu lejn il-ġusti u widnejh miftuħa għall-lajta tagħhom. Kemmu sabiħ li tkun taf u tirrepeti kontinwament dawn il-vrus mis-salmi li jimlewlek qalbek b'kuraġġ trement. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom u midwejja kollha tagħhom jeħlishom. Kienu qawwa u verament Alla għalina eżis semmija. Ta' għajnuna kbira insibuh fid-dwejja u l-inkwiet tagħna. Induru leh bil-kuraġġ kollu. Salmista ieħor tafu x'jgħid. Fil-hemm tiegħi lill-mulej sejjaħt. Tlabt l-għajnuna lill-Alla tiegħi u hu sema leħni mit-tempju tiegħu. F'widnejh waslet l-għajta tiegħi. Kliem verament ta' kuraġġ u ġveru u li ġalu lilek u lili li ma nigranfaw ma' xejn jekk mhux ma' dan il-maħbub tagħna
li moħħu dejjem fina. Eżis semmija, wara dan kollu li jirreflettejna matul din il-lezzjo divina, fej laqana ma dan li mħallef blaħnina u insensibli, u ma dik il-povra armla imma ta' karattru sod u determinata li tibqa tippersisti sa ma tirbaħ il-kawża tagħha. X'lezzjoni jgħid se nieħdu minn din il-parabola? Isimgħu. Minn fom Kristu nnifsu il-lezzjoni importanti li jrid ifehmna. Jgħidilna jekk saħansitra imħallef bla kuxjenza u bla qalb sa fl-aħħar sema t-talba tal-armla, kemm aktar jien li jien l-istess tjubija nisma' lajta u t-talba tagħkom uliedi. Mela aħna semmija ninsabu f'sitwazzjoni aħjar minn ta' dik l-armla u dan għaliex? Għal dawn ir-raġunijiet. Ew nisimgħu x'differenza. Dik l-armla kienet tmur quddiem imħallef li hu inġust bla qalb. Imma Alla tagħna huwa l-kontra. Alla tagħna huwa ġust u b'qalb mimlija ħniena. Sitwazzjoni oħra aħjar ferm minn tal-armla. Għaliex din xejn ma kienet ikkalkulata mill-imħallef ħażin, dan ma kienx impurtah minna. Imma jien u int, eżis semmija, aħna ferm prezzjużi quddiem l-għajnejn tal-Alla. Alla jimpurtah minni u minnek. U din l-imsejkna armla kemm batiet. L-imħallef għal-bidu u trux għal-karba tagħha, imma fil-kastana Alla u missier dejjem lest biex jisma' t-talba tiegħi u tiegħek u liedu. Insibuh dejjem b'widnejh miftuħa għal-karba tal-imsejken, tal-iltim, tal-imġarrab u ta' kull min jinsab fil-bżonn. Inkomplu nirriflettu għaliex is-sitwazzjoni tagħna hija ħafna aħjar minn dik tal-imsejkna armla. L-imħallef kif rajna da mitella u jniżżel u lill-armla qatala f'wieda biex jismagħha. Imma Alla tagħna mhux ser joqgħod jitnikker biex jismana. Hekk qalilna dan Kristu tagħna. Alla lil mażulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malar jagħmlilhom ħaq. Differenza oħra. Isimgħuha bejna u bejn l-armla. L-imħallef nafu li semaħħa u qdija kontra qalbu għax xeba jara quddiem wiċċu, Imma Alla tagħna u missier b'qalb ta' Tafu min kien sejjaħlu hekk? Alla tagħna u l-missier b'qalb ta' kien il-qaddis Papa Ġwanni Pawlu II. Xi ġimilux, nerġgħu intennu għażis semmija. Alla tagħna u missier b'qalb ta' Ekku għażis semmija. Inħallu lil Ġesu jkompli għallimna din il-parabola ekku li Ġesu tenna lid-dixxipli tiegħu meta kien fostna u li llum qed jerġa' jgħidha lili u lilek kellha valura kbar għalihom id-dixxipli wara mewtu. Meta ġie fuqhom iż-żmien tal-persekuzzjoni mill-edewwa tagħhom, id-dixxipli kienu jitolbu bil-ħerqa lil mulej biex iħarishom u jeħlishom. It-talima ta' Ġesu permezz ta' din il-parabola kellha tqawwilhom qalbhom biex jibqgħu jitolbu bil-fiduċja u bil-perseveranza. Ekku eżis semmija, tajjeb li jien u int ukoll nifhmu li t-talb huwa iċ-ċavetta ta' filgħodu u l-istanga ta' filgħaxija. It-talb persistenti huwa importanti. Ma nistgħux li ngħixu l-ħajja nisranija sew jekk ma nitrenjawx fit-talb kontinwu. Eżis semmija, nersqu bil-fidi lejn Ġesu fit-talb tagħna,
Ma narawx telf ta' żmien kif ħafna jaħsbu, imma jekk nemmnu naraw fit-talb investiment, għax min jażel li jinżel arkub teħ, mhux kallu jrabbi jimmaqal. Hekk dejjem għalmitna l-esperjenza. Nitolbu l-mulejjena biex nifmu li jittalb huwa il-barometru li jimmarka mhux il-bnazzi u il-maltemp, imma jimmarka t-temperatura tal-fidi tagħna. Ekku jiena fl-esperjenza tiegħi ħaġa waħda naf li bil-fidi tiegħi Alla jismani dejjem, imma mhux dejjem kif irrid jien, imma kif jifhem hu. Jien ukoll bħal kulħadd tux nixtieq ukoll li dejjem jagħtini dak li nitolbu, però nifhmu għaż issemmija. Ħadd daqsu ma jaf x'inhu tajjeb u x'mhux għalik u għalija u nibqa' ċerta li hu jismani mhux għax indejqu bħal mħallef il-ħażin imma għax hu missieri. Inkunu sinċira semmija fit-talb tagħna, induru leħ fil-mumenti tad-dieqa tagħna, persważi li dan Alla ma jiġba' qatt jismana x'ma tħobbux. Insellimlek il-paċi miegħek.